F'pajjiżna huma offruti aktar minn 4,000 servizz tas-saħħa differenti, servizzi tal-aqwa kwalità u li fuq kollox huma b'xejn għal kulħadd. Dan jiġduh mhux il-politiċi iżda t-tobba, l-infermiera u l-pazjenti li jagħmlu użu minn dawn is-servizzi. Il-Gvern qiegħed jinvesti miljuni ta' euro biex Malta wkoll toffri l-aħħar avvanzi fil-mediċina bi proċeduri bħal valf tal-qalb li llum issir mingħajr il-bżonn ta' operazzjoni konvenzjonali. Minkejja l-ispejjeż li jirrikjedu operazzjonijiet bħal dawn lil pazjent xorta jsirulu b'xejn. Sedqu ħafna flus, allura aħna fortunati li għandna sistema ta' saħħa fej dak li jkun m'għandux jinkwita minn fejn jiġu fondi għall-kura tas-saħħa. Id-Dipartiment tal-Endoskopija huwa wieħed minn bosta fejn żdiedu l-operazzjonijiet, dan grazzi għall-investiment li sar fih. Dan numru żdied minħabba li żidna l-apparat li għandna fil-preżent. Dawn dal-każ qed isiru f'4 theatres li għandna ġol dal-unit. Servizz ieħor li jingħata b'xejn huwa dak taċ-Ċentru Nazzjonali tal-Breast Screening, programm li qiegħed litteralment isalva l-ħajjiet tan-nisa. F'dawn is-sentejn sibna 115-il każ ta' kanser tas-sider fi stadju bikri biżżejjed biex il-mara tkun tista' tfieq u tgħix ħajja itwal. Fix-xhur li ġejjin se jiżdied servizz ieħor ta' screening dak għall-kanċer tal-musrana. Investiment ieħor li sar mill-Gvern din id-darba fil-blokka Ġwani Pawluttini fir-Residenza San Vincenz de Paul qed jagħmel differenza kbira fil-ħajja tal-anzjani li batu bid-dimensja u tal-familji tagħhom. Hawn niswa li qegħdin tapposta bl-apparat għal nies bid-dimensja u meta tiġi hawnhekk u sibu b'dik it-tbissima mhux bħal qabel meta kien infixkel hija vera serħan tal-moħħ. Mhux fl-isptarijiet biss iżda anke fil-komunità. Mill-iskema l-ispiżerija tal-għażla tiegħek 76,000 persuna qegħdin jeqdew minn spiżeriji f'57 lokalità u l-iskema se tinfirex mal-pajjiż kollu. Meta jkun hekk toħloq relazzjoni mal-ispiżer u kollu xi problema, l-ispiżer tista' tenni u bekk il-pazjent u l-familjari tiegħu jiġu moqdin aħjar. Fl-aħħar mill-aħħar l-akbar investiment li jista' jsir fil-qasam tas-saħħa huwa l-investiment fir-riżorsa umana. Kien għalhekk li b'investiment qawwi fl-edukazzjoni it-tobba illum jistgħu jistudjaw u jispeċjalizzaw f'Malta minflok isifru. Sa ftit snin ilu dan kien ifisser li jiena kelli nsifer u nitlaq minn Malta. Però llum bis-saħħa tal-ftehim li jagħmel il-Gvern mal-Uffiċċju tal-Foundation Programme ġewwa r-Renju Unit, jien inkompli nistudja u nispeċjalizza ġewwa Malta stess. Il-Gvern jonfoq viċin 3 miljun euro kuljum fuq is-servizzi tas-saħħa u dawk għall-anzjani.